Jason, Jason, qed tismani. Jekk qed tismani kemm tiftaħ ftit għajnejk. Issa, kura Jason, ġej lura magħna. Xiex. Hawn. Hawn fejn qiegħed. Tinsab l-isptar Jason, fit-taqsima tal-kura intensiva. Xarrin ilu tħaltaw kważi mejjet. Mejjet qed. Indi xarrin. Ekku, imissa hemm bżonn li tistejqer u terġa' tieħu saħħtek lura. Aħna se nagħmlu minn kollox biex ngħinuk. Nurse, mhur għajt il-mamma tiegħu. Illi Jason reġa' ġie lura magħna. Kollox sew dott. Smajtek sew dott. Il-mamma qiegħda hawn. Iva, smajt sewwa. Kemm ilek hawn, omma kienet tiġi tara kuljum. Dejjem tittama li toħroġ mill-koma li kont waqgħid fiha. Jien kif spiċċajt f'koma dott. Kif ma nista' niftakar xejn allura? Jekk insemmilek il-kelma droga, tiftakar xi ħaġa? Droga? Iva, droga. U ma kienx l-ewwel darba li kont f'xifer il-mewt minħabba fiha. Kont sa tmut b'overdose bosta drabi. U xi drabi kienu wkoll attentat ta' suwiċidju. Imma possibbli. Jien kif wasalt sew dott? Tħanu l-effetti kraħ li għandha droga fuq ħajtek. Imissa Jason, istri ftit. Ikollna ċans nitkellmu dwar dan aktar il-qudiem. Jason. Jason, qalbi. Kemm ili nistenna dal-moment. Ma. Ma. Aħfilli ta' kemm qed inġelek tbagħati. Issa nerġgħu nibdew kollox mill-ġdid. Taħbirx raqsek, Jason. Taqwa li ġejt lura magħna. Dak li tassew importanti. Sinjura, jekk ma jimpurtax aħjar inħallu l-Jason daqsxejn fil-kwiet. B'hekk ikun jista' jirkupra saħħtu. Sewwa qed tgħid in-nurse. Jason, aħna se nħalluk ftit. Ħalli tkompli tirkupra. Kompli strih. Imma kif sibt ruħi f'dan l-istat? Jien ġej minn familja ta' tajjeb, il-flus qatt ma kienu problema lina. Missieri kellu negozju kbir u konna nixu ħajja komda. Imissa, qed niftakar, missieri darba għamel pass falz li bih il-negozju spiċċa biex inqera tal-kollox, spiċċa biex weħel ombru l-ħabs. Ma nafx kif stajt nasasaw. Kollox tal-li marrieħ. U trift kollox temp ta' ftit xhur. Kontetlek biex ma tissellix dawk il-flus. Imint qatt ma rrid tittini widen ċars. Ma stajx nagħmel mod ieħor Mary. Jiena kellef moħħ li nkabbar in-negozju. Ma bdejt nara minn qis xejn. Ma tissellift il-flus minn għand wieħed li kien famuż sew mal-ġustizzja. Wieħed li kien isellef il-flus. Imma mbagħad ma stajx il-laħaq maħna zijiet. U tħalt li saqtu l-użura. Misselif l-flus. Ridhom l-ura. Ma jina ma għalix ma fejn għallas. U n-negozju kien qabba titriq ta' n-nizla. U tant kon ġej d-darim għal-ħajt. Li kont id-deċidejt li nagħmel xi ħaġa tassew kbira. U li tagħha qed inħallas prezzoli. Tkompliex pa, terġax tgħaddi minn dik il-passjoni kollha. Ħallini nitkellem minn dak li għaddejt, għax nħossni aħjar. Għaddi qed nisma' fuq dnejja, dik li karozza tisplodi. Bil-bomba li kont tagħmel kien stess fuq sitta wara. Il-karozza kienet ta' dak li kien silif minn flus. Li issa kien jiġri warajja u anke jirrikattani bil-familja.